Il-festa li qed nagħmlu dalgħodu, il-festa tal-familja mqazza, trid tfakkarna li bħalma Ġesu li bent Alla kien preżenti bejn Marja u Ġuseppi, hekk ukoll Alla hu preżenti ġo kull familja. Trid tfakkarna din il-festa li m'hemmx post ieħor aħjar u iktar adattat fejn Alla jkun preżenti mill-familja. Il-familja mhux xi familja sabiħa. Il-familja mhux xi familja perfetta, imma l-familja tiegħek. U mhux qiegħed ngħid ereżiji, għax kieku jkollna nieqfu nirriflettu ftit. U niftakru f'dawk il-mumenti sbieħ li għextu li ngħixu bħala familja, forsi anki dal-aħħar stess. Familja maquda madwar mejda tiekol. U fl-istess waqt dawk il-mumenti li fihom tikkumbattu ma' problemi, ma' diffikultajiet ta' saħħa, problemi ta' nuqqas ta' ftehim, problemi ta' flus, problemi ta' xogħol. Tindunaw li din hi l-ħajja u din hi l-ħajja ta' Alla u Alla hemmhekk hu preżenti, Alla preżenti ġo l-familja. U jkollkom esperjenza tal-estremi, żgur li kellkom esperjenza tant qawwija ta' mħabba, mhu speċjali fil-bidu fl-erosija. Li verament kontu tgħidu hawn Alla hawnhekk, hawn Alla. Din hija l-esperjenza ta' Alla. Hekk inħossuh lil Alla, hekk ngħixuh lil Alla. U tant għexna esperjenzi anki li ma jiftemewx fil-familja, li ma tifhimhomx, li m'għandniex kontroll fuqhom, li ma jiddependux minna, illi għal darb'oħra ikollna nerġgħu ngħidu hawnhekk hawn Alla, hawnhekk hawn Wejt ikbar minn tagħna, hawnhekk hawn xi ħadd li aħna ma nistgħux niddettawlu x'jagħmel. Ma nistgħux nikkontrollaw l-esperjenzi li ngħaddu minnhom bħala familja. Allura din hi l-festa tal-familja, illi aħna narfu illi Alla hu preżenti ġo nofsna, Alla hu preżenti hemmhekk. U tantu hekk illi meta Alla ħalaq il-bniedem fil-bidunet, x'qallu lill-bniedem? U Alla għamel lill-bniedem mill-Adam u lill-Eva, mhux hekk? U għamilhom fuq ix-xbija tiegħu. U għalhekk ir-raġel iħalli lill-omm u l-missieru u jingħaqad ma' martu biex isiru ġisem wieħed fuq ix-xbija ta' Alla. Mena, l-ewwel qabel kollox il-koppja diġà xbija ta' Alla, mbagħad fil-milja ta' żminijiet meta jew oġbu jiġi hawnhekk f'nofsna, oġbu jiġi ġo familja bejn raġel u mara. Allura din hija verità li ngħixu li tgħixu intom kollha kemm intom. Li ngħixu kollha kemm aħna x'kollha kemm aħna b'xi mod ngħixu ġo familja, ġo tip ta' familja. Ej kif inej. Ej li minej. U l-Vanġelu tal-lewm jurina li l-iktar ħaġa importanti, l-iskop ewlieni illi għalih għandkom taħdmu, il-Vanġelu tal-lewm jurina li x'inhu? Li tippruvaw tiddefendu lil Ġesu fil-familja tagħkom. Li tippruvaw, Ġuseppi u Marija x'ippruvaw jagħmlu? Ippruvaw iħarsu is-saħħa fiżika, il-preżenza kontinwa ta' Ġesu ġo nofshom, ġo din il-familja. U l-ewwel skop illi għalih għandna naħdmu u li tallimna l-familja ta' Nażaret illum hu proprju li ma nitilfewx din il-preżenza minn ġo l-familja tagħna. Li ma nħalluhx jaħrab. Interessanti għax għandna l-Vanġelu tal-lewm jirrakkontalna kif Ġuseppi flimkien ma' Marija iddefendew, ipproteġew l-iktar ħaġa fraġli li kien hemm ġo din il-familja, ġo din is-sistema familjari li hija t-tarbija Ġesu. U għamluha ma' xulxejn għamluha. Ġuseppi seta' qal isma' jien biżżejjed nitla' waħdej Betlem għaċ-ċensiment, m'għandix għalfejn tiġi miegħi. Ej kif inej, le ma' xulxejn marru Betlem, ma' xulxejn.
Giuseppe sata qal isma' naħbilila x'imkien jew titlaqi x'imkien u jien infendi għal rasi. Fl-aħħar mill-aħħar mhux li jridu joqtlu lit-tarbija u l-iktar joqtlu lilha li ma terġax twellet il xi ħadd ieħor bħal dak li diġà għandha. Mhux lili, imma le. Le. Daw jgħixu din l-esperjenza ta' familja flimkien biex jipproteġu lil Ġesu. Hawnhekk għandna modell ta' familja li qegħdin nitilfuh bil-mod il-mod. Issa jaqblilniex jew ma jaqblilniex dik storja oħra. Qegħdin nitilfu l-modell aħna ta' familja ikkonċentrata u ggerjata kollha kemm fuq it-tfal. Hawnhekk għandna interessanti għandna lil Giuseppe u lil Marija ħsiebhom biex jipproteġu lil dan it-tifel. Ħsiebhom biex jipproteġu lill-wild tagħhom. Issa pożittiva, negattiva, aħna fil-ħajja tagħna tal-familja x'liktar li nipproteġu x-xogħol, x'liktar li nipproteġu l-well-being ekonomiku, x'liktar li nipproteġu lil nfusna li l-nifsej kif ħankun sewjien, u mbagħad ukoll it-tfal fis-soċjetà li qed ngħixu fiha. Dak kien mudell ta' familja żgowr illi ħażin jew tajjeb iffunzjona. Għadna kif smajnaw l-ewwel qari minn bin Sirak. Illi jitlob lil min qed jisma' biex jirrispetta l-omm u l-missieru. Illum ma taħdimx, illum ma taħdimx dejn, ma taħdimx. Illum ma taħdimx. Imma jien nistaqsi għax ma taħdimx. Għax ma taħdimx. Jista' xi jkun illi ma dinjex daqshekk mhux ħanejtu x'sewwa jew ħażejn, imma nirriflettu qegħdejn. Jista' xi jkun illi għax m'għadniex daqshekk ikkonċentrati fuq it-tfal tagħna kif konna darba. U allura meta it-tfal jgħixu esperjenza ta' ġenituri kkonċentrati fuqhom li jħobbuhom, li jagħtu lilhom infushom kollhom kemm huma l-tfal tagħhom, jagħmlu kollox għat-tfal tagħhom. Imbagħad b'xi mod, mill-bogħod jew mill-qrejb, b'xi mod se jsibuhom l-tfal. Din ir-relazzjoni tikkonsolida ruħha, ssir soda u tibqa'. Imma jekk ir-relazzjoni bejn il-parents u t-tfal tkun bażwija mill-bidu, jekk qabel it-tfal jiġu affarijiet oħra, ma ngħidx li m'għandux ikun hemm affarijiet oħra fil-ħajja li ħares le. Imma jekk qabel it-tfal ma jkunx ikun hemm affarijiet oħra qabel it-tfal, allura ma nistax nippretendi jien li l-itfal se jpoġġu lili l-ewwel qabel kollox meta jkollhom iż-żmien tagħhom meta jikbru. Għalhekk inħoss jien illi dak l-ewwel qari illum irid jiġi ħafna reviżjonat. Ħafna reviżjonat. Weġġaħ il-missierek, għandna l-modi tagħna kif inweġġħuh il-missierna u l-omna, imma l-intensità u l-kwalità tar-relazzjoni ma nistgħux ngħidu li ma naqsitx mill-bidunet. Il-bond li kien hemm darba bejn il-parents u t-tfal ma diex kif illum, ma diex kif kienet li kienet darba ma diex illum, illum ma diex kif kienet darba, irridu nammettuha. Tgħiduli minħabba elf ħaġa oħra, forsi minħabba anke l-istess well-being ta' hemmhekk hu din ir-realtà. Din ir-realtà. Sewwa ħażejn ma nistgħux ngħidu din hija realtà li qed ngħixu. Però żgur li għandna hawnhekk familja ggerjata kollha kemm fuq relazzjonijiet. Tant iggerjata fuq relazzjonijiet li kif hemm xi ħadd fil-periklu, kulħadd jaqbad u jinġabar, jiġbru l-forzi kollha flimkien, jingħaqdu flimkien u jispostaw ruħhom. Jiena ma nafx kemm illum pereżempju jien lest inħalli x-xogħol tiegħi jekk naf li qabadt mara oħra jew qabdet miegħi mara oħra biex niddefendi ż-żweġ tiegħi. Ma nafx. Skont il-loġika tal-Vanġelu tal-lewm ir-relazzjonijiet jiġu qabel kollox. Jien ma nafx illum jekk jien inkunx lest minħabba teddida, forsi xi darba anke minn omma u missiera jew minn ommu u missieru, illi nbiddel fejn noqgħod, nitlaq mid-dar imur x'imkien ieħor, ngħixuhom dawn it-teddidiet u x'hekk fil-ħajja taż-żwieġ tagħna. Kultant il-parents tiegħu jew tagħha flok li jgħinu jfixklu. Giuseppe u Marija b'dan il-modell li jtina fil-Vanġelu tal-lum jaqbdu, jitilqu
biex iħarsu ir-relazzjoni ta' bejnietom. Biex iħarsu jipproteġu il-familja. Tant xi ħaġa kbira, tant xi ħaġa żgħiża. Tant xi ħaġa kbira. Issa id-dinja ix sejra aħjar jew qar, naħseb li aħna rridu niġġudikawha. Imma dan il-mudell li jippreżentalna l-Vanġelu, illi b'xi mod iridu nadattaw ħallehom. Aħna ma nistgħux naqbdu l-Vanġelu kif inhu ngħixuh. Però naħseb li dan il-mudell naħseb li għadu validu u jibqa' importanti. Interessanti għax hawnhekk għandna familja illi ir-relazzjoni iktar importanti mid-dar. Tanti iktar importanti mid-dar li dawn id-dar tagħhom jispostaw ruħhom minn naħa l-oħra qishom il-familja. Illum sfortunatament nistgħu ngħixu bl-illużjoni illi id-dar tagħmel għall-familja. Iktar m'għandi dar sabiħa, iktar ma għandi kumditajiet fid-dar, iktar se ngħixu sew, se nkunu kuntenti. It is a pure illusion, gidba kbira. Il-familja tagħmel għad-dar. Il-familja ta' Nazaret dak l-ar tal-bejjem, dak l-ar mimli demen u tiben għamlitu sabiħ. Il-familja, ir-relazzjonijiet. Naħseb li kollha kemm intom bħali ikolkom esperjenzi li tidħlu ġo dar, attrezzata b'kollox. M'hemmx fejn taqgħa labra fejn toqgħod labra u tittoqgħod attent kif titħarrek. Għax ħadd tmiss xi ħaġa u tkisser. Kollox preċiż u kollox perfett. U d-dar tħossha kiesħa. Kiesħa. Hemm kollox ġo fiha, imma dar kiesħa. Għax kiesħa? Għax tinnuna li m'hemmx relazzjonijiet. Imbagħad tidħol ġo gorboġġ. Ġo gorboġġ. U tħossok mill-ewwel dħalt ġo ċirkolazzjoni ta' warmth, ta' mħabba. Tħossok awtomatikament, anke kif tibda titkellem, anke kif tħossok frej ġo d-dar, anke kif tħossok liberu, kif titħarrek. Qegħdin intemmu s-sena tal-Ġublew propju llum f'din il-ġurnata. Qegħdin ukoll intom hawnhekk f'dan il-post. Post ta' żejs, post li żgur li fih isir ħafna għall-familji. Mod speċjali fejn jidħlu il-kollokji individwali, il-kollokji personali. Jiena nħeġġiġkom la qegħdin hawn ma rridx nagħmel bħal kappillan mhux hekk li jippriedka ma' dawk li qegħdin hemm fuq dawk li mhux qegħdin hemm. Ma rridx nagħmel bħal dak. Però la qegħdin hawn jiena nemmen li intom għandkom għal qalbkom u għalikom importanti l-preżenza ta' Ġesu fil-familja tagħkom. Ara kemm huma importanti l-flus, ara kemm importanti l-proprjetà, ara kemm importanti l-kumdità, ara kemm importanti d-divertiment, ara kemm importanti. In the long run, l-iktar ħaġa importanti fil-familja u din jgħiduha lit-tfal tagħkom ħalli jgħiduha liż-żgħar tagħhom. L-iktar ħaġa importanti fil-familja hija din il-preżenza ta' Ġesu li Ġuseppi u Marija tant ippruvaw iħarsu u tant ippruvaw jgħixu u li għalihom kienet kollox tant illi ħajjithom kienet iddowr ma' din il-preżenza. Tant kien importanti li Alla jkun f'nofshom li Ġesu jkun preżenti li dawn ħajjithom dawruha miegħu. U jiena nħoss li jekk irridu nkunu realizzati fil-familji tagħna, jekk irridu nkunu tassew fulfilled, kuntenti fil-familji tagħna, irridu nħarsu bis-serjetà dan l-ikbar u l-ogħla valur, l-ikbar u l-ogħla ħaġa li għandna, il-preżenza ta' Ġesu. Li tittiġi qabel kollox, tittiġi qabel kollox, tittiġi qabel ix-xogħol, tittiġi qabel il-flus, tittiġi għaliex għax imbagħad permezz ta' din il-preżenza kollox jieħu sens. Ix-xogħol jieħu sens, il-flus jieħdu sens, il-proprjetà tieħu sens, ir-relazzjonijiet jieħdu sens. Kultant iltaqa' ma' familja, għandhom ma jinqoshom xejn, għandhom kollox, però tinqoshom l-iktar ħaġa importanti. Kleb uqtatis. Aħwa bejniethom ġenituri ma' kuntent dak bil-flus li għandu.
Kuntent dak jorqot jqom jara kif se jagħmel biex ipattija l-missierja u l-ummu. Kuntent dak. Kuntent dak li għandu partita rabja ġol istonku tiegħu li qed teqirdu mingħajr ma jinduna. Kuntent dak. Jaħasra. Jaħasra. Flus, xogħol, proprjetà, Ġesu fejn hu. B'Ġesu ġewwa ibqgħu ċerti li minkejja d-diffikultajiet ma kienx plain sailing. Il-lejl ieħor u xekk irriflettejna l-anġli, il-rajja, kollox sabiħ, kollox ħelew, il-lewm bum mill-ewwel ġo trabil. Ġo trabil dik il-familja, dik il-preżenza talla. Ġo l-inkwiet, dik il-familja, dik il-preżenza ta' Alla vera li tgħinna naffaċċjaw id-diffikultajiet, li tgħinna anki ngħaddu minn dawn il-mumenti jibsa li kollha kemm aħna ikollna u jalla jservu bħala prova ta' mħabba, bħala okkażjoni ta' growth u mhux bħala okkażjoni ta' distruzzjoni.